Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Wasalna jizisħuti f'dan it-tielet ħadd tal-Avvent. Tielet ħadd tal-Avvent il-Knisja tuża il-kolor roża. Xi fisser dan? Ir-roża hu l-kolur li bih is-sema jimtela jieħu s-sura fit-tluħ ix-xemx. Qabel ma titla ix-xemx, is-sema jilbes dana il-kolur roża ħamrani. Xi fisser? Ifisser li sejjer jibda jum ġdid. Ifisser li jiddawl beda jbeġbex biex jitfi id-dlam. Walhekk il-Knisja tuża dan is-simbolizmu hekk tan-natura biex timlilna l-qalbna bil-ferħ. Ifraħ għaliex il-mulej ġej biex idawwal il-ħajja tiegħek. Il-mulej ġej biex ikeċċi dak li jdallam il-ħajtek. Walhekk ejjew nidħlu għal dan id-din il-laqgħa tagħna mal-mulej, nemmnu tassew li l-kelma tal-mulej kif daħlet hawn fostna f'din l-assemblea, f'din il-familja, f'din id-dar fejn dawk li huma ta' Alla jinġabru biex jitolbu. Jekk inħalluha tidħol f'qalbna, ħaddawwalna, ħatmexxina, ħaterfana. Din hija s-salvazzjoni. Ejjew għalhekk nitolbu maħfra lil Alla għan-nuqqasijiet tagħna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina l-imħabba kbira tiegħu, mulej ħniena. Kristu Ġesu li sirt bniedem bħalna fil-ġuf ta' Marija Verġni, Kristu ħniena. Mulej, inti dawl, inti kuraġġ, inti ferħ għal dawk kollha li jilqgħu bħal Marija il-kelma tiegħek. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erwieħ tal-familja Ċefaj u Magro. Nitolbu. U Alla, inti taf bliema fedeltà il-poplu tiegħek qiegħed jistenna il-festa tal-miliet. Għatina nitolbuk li sejħilna naslu għallena bla qies li jinġarbu fit-twelid ta' Siedna u li b'qalb ferħana niċċelebraw dejjem b'solennità qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Alla ġej biex isalvakom. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Ħajjifirħu d-deżert u l-art maħruqa. Ħajjifraħ ix-xari u jwarrat. Ħajwarrat pan-narċis. Ħatifraħ fuq li tifraħ taqbes u tani, seb il-Libano jingħata lilha, il-ġmil tal-Karmel u ta' Saron. Qatt jaraw is-seb tal-mulej, il-ġmil ta' Alla tagħna. Qawwu l-idej mitruħa saħħu l-irkubtejn imrieda. Ejdu lil dawk b'qalbhom imbeżza. Għamlu l-ħila, la tibżawx. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas, il-ħlas ta' wasal, u stess ġej biex jisalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja, jinfetħu widnejn it-torox, imbagħad it-sob jaqbeż bħala żżila u l-sin l-imbikma jinħall bil-ferħ. Jerġgħu lura l-mifdijin tal-mulej u jitlu f'Sion jgħidu bil-ferħ, ferħ ta' dejjem fuq rashom. Il-ferħ u lena jiksbu u jgħibu swit il-qalb u l-krib. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Salm sponsorjali ngħidu flimkien ejja mulej ħassalvana. Ejja mulej ħassalvana. Il-mulej iżomm kemmtu għal dejjem, jagħmel ħaq lil maħqurin u jagħti l-ħobs lil mġewħin,
il-mulej jeħles lill-mjasrin, ngħidu flimkien ejja mulej ħas-salvana. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej jerfa' lill-milwin, il-mulej iħobb lill-ġusti, il-mulej ħares lill-barranin, ngħidu flimkien ejja mulej ħas-salvana u jżomm lill-iltim u lill-armla imma l-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej jissaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel, ngħidu flimkien ejja mulej ħas-salvana. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Ħuti, stabru sa ma jasal il-mulej. Ara, il-bidwi joqgħod b'sabar kbir jistenna l-frott għażiż tal-art, sa ma jieħu x-xita bikrija u mwaħra. Stabru intom ukoll, qawwu qalbkom, għax il-miġja tal-mulej hi fil-qrib. Tgergrux kontra xulxin ħuti biex ma tkunux iġġudikati. Araw, l-imħallef qiegħed hawn quddiem il-bieb. Bħala eżempju ta' tbatija u s-sabar ħuti, ħudu l-profeti li tkellmu f'isem il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. L-ispirtu ta' Sidi il-mulej fuqi, għax il-mulej jikkonsagrani biex inwassal il-bxara it-tajba lil-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġwanni li kien fil-ħabs sema bl-emejjel tal-Messija u bata għandu 2 mid-dixxipli tiegħu u qallu: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. Ġesu jieġeb u qalilhom: Morru, għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. Ilhom jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi ifiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu. L-Evanġelju jixxandar lil-foqra. Ħini min ma jitfixkilx minħabba fija. Meta daw ftelqu, Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni. X'eħriġtu taraw fid-deżert? Għażba tixxejjer mar-rieħ? X'eħriġtu taraw raġel jibes fejn? Dawk li jilbsu fejn fil-palazzi ta' slaten issibuhom. Mela x'eħriġtu taraw? Profeta? Iva ngħidilkom, anzi xi ħaġa iżjed minn profeta. Dan hu li fuqu hemm miktub: Ara, jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek quddiemek. Tassew ngħidilkom li fost ulijiet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U madankollu li żar wieħed fis-saltla ta' smewwiet huwa akbar minnu. Il-kelma tal-mulej.
ifirħu. Imma għaliex għandi nifraħ? Għaliex il-mulej ġej biex jiltaqa' miegħi u miegħek. Għaliex il-ferħ ma jiġix mill-oġġetti? Jekk nirriflettu fil-profond, imma jiġi mir-relazzjoni ta' bejnietna. Ġej żmien il-miliet diġà bdejna, il-gruppi tax-xogħol, il-familji, niltaqgħu u immorru nagħmlu xi jikla flimkien. Is-sabiħ x'inhu? Għalfejn norganizzawhom dawn l-affarijiet? Norganizzawhom biex nifirħu flimkien. Ma tantx huwa importanti x'se nieklu, imma l-importanti hu li jiltqajna. Li tajna waqqafna mill-ġirja li għaddejjin u tajna ftit ħin lil xulxejn. Fraħna ma' xulxin, irrakkontajna, tkellimna. Mela dak li jagħmel il-bniedem kuntent, dak li jerfa' lill-bniedem, dak li jimlilu qalbu hija relazzjoni vera sinċira ta' ħbiberija bejn persuna u oħra. U dan huwa l-miliet, dan huwa l-avvent, il-mulej ġej biex isaħħaħ fina din ir-relazzjoni miegħu, biex aħna nintebħu bil-preżenza tiegħu aktar viċin f'ħajti, biex jiena nitgħallem nagħti aktar ħin minn ħajti lilu, biex il-ferħ tiegħi ikun sħiħ. Importanti jeżis li din nifhmuha, aħna minna nfisna maħniex maħluqin biex isna r-relazzjoni tiegħi ma' Alla isni qiegħed quddiem xi ħadd kbir u rrid nagħmel preżent u jagħmilli il-very good jew il-cross ħażina, din ħażina u din tajba. Imma il-mulej Ġesu kontinwament irid juri ruħu lili u lilek. Jiġu momenti iva li f'din ir-relazzjoni ta' għana jidħlu id-dubji. Kif naraw fil-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu ta' San Mattew ipoġġilna mistoqsija profonda, Ġwanni l-Battista li jurieħ li xogħlu kien totalment qiegħed jipprietka dwar il-preżenza tal-mulej Ġesu. Ġwanni l-Battista li jammet lil Kristu u li ran is-sema tinfetaħ u instema' l-leħen tal-missier li jgħid dan hu ibni l-għażiż isimgħu lilu. Ġwanni l-Battista, l-istess Ġwanni l-Battista li lid-dixxipli tiegħu jgħidilhom dan hu l-ħarruf ta' Alla, morru warajh mhux warajja. U jibgħat l-ewwel żewġ dixxipli minn tiegħu jimxu wara l-mulej. Huwa l-istess Ġwanni l-Battista li llum qiegħed fil-ħabs. U jiġi anke d-dubju. Id-dubju però eżies ma jiġix biex ifixkel. Id-dubji jiġu fina, mod speċjali id-dubji tal-fidi, id-dubji anke tar-relazzjoni tiegħi ma' Alla, ma jiġux biex ikissruni, imma biex aktar infittex, biex niċċara, biex nistaqsi. Araw Ġwanni l-Battista min ġo l-ħabs jibgħat żewġ dixxipli tiegħu għand Kristu u jagħtihom messaġġ. Ejdulu, għamlulu din il-mistoqsija. Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. U din il-mistoqsija tajjeb li jiena wkoll nagħmilha lill-mulej Ġesu. Veru li inti il-Messija li ġej, jew hemm Messija ieħor, jew ġej Salvatur ieħor. Veru li int is-Salvatur tiegħi?
U waraw x'irrispondi Ġesu. Ma jgħidilhomx morru wejdulu l-Ġwanni, iva, jien il-Messija, l-iktar ħaġa ħafifa. Jew seta' jgħidilhom, le, minix jien. Imma x'jgħidilhom? Jgħidilhom morru wejdulu l-Ġwanni, dak li qegħdin taraw. Il-omja jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jifiequ, it-torox jisimgħu u l-Vanġelu jixxandar lil-foqra. Dawn huma kollha eżempji li dwarhom tkellem diġà il-profeta Iżajija. Imma huma wkoll l-eżempji ta' xi tfisser ir-relazzjoni tiegħi ma' Ġesu. Li huma wkoll l-eżempji ta' kif jien ngħaddi minnhom dawn il-fażijiet fil-mixja tiegħi tal-fidi. Il-omja jaraw mhux darba u tnejn f'ħajti jiena ġarrabt lama meta jien qudiemi rajt kollox dlamm. Meta forsi jinqelet xi problema fil-familja jew fuq ix-xogħol. Injaf kemm il-darba sperimentajnija. Jew xi problema tiegħek stess u tgħid ma rrid nara l-ħadd aktar. Ħaninqafel. Qed nara kollox dlamm madwari. Imma l-kelma ta' Ġesu, il-Vanġelu li jitħabbar, anke l-kelma Evanġelju, tafu xi tfisser Evanġelju? Aħbar tajba, aħbar sabiħa. Għalhekk anke l-ktieb tal-Evanġelju ikun imdawwar biżbuħija tad-deheb, ikun idawwal għaliex dik li hemm fih hija l-aktar ħaġa prezzjuża, il-kelma. Il-kelma ta' Alla. Imma meta jien fil-ħajja tiegħi li jien li għaddej minn ċertu wama, minn ċertu biżgħat, minn ċertu qtieħ il-qalb, jien li għaddej minn mument fejn jiena it-tarrax tal-kelma ta' Alla. Jekk jien inħalli din il-kelma ta' Alla tinżel f'qalbi, din l-aħbar it-tajba li tixxandar lili, naċċetta, allura widnejja jinfetħu, għajnejja jaraw, inħoss il-preżenza ta' Alla miegħi. Dan huwa l-Vanġelu ħaj jeżis. Il-Vanġelu ta' Kristu mhuwiex rakkonti. Il-Vanġelu ta' Kristu huwa relazzjoni tiegħi ma' Alla f'ħajti. Is-sabiħ ukoll huwa proprju dan. Li aħna l-kol kemm aħna dak li jagħmel Ġesu ġie mogħti lilna. Il-versett ta' qabel Vanġelu kien jgħid l-Ispirtu tal-Mulej fuqi u ikkonsagrani u bagħtni nwassal il-bxara tajba. L-istess sentenza fil-qosor tiġbor dak kollu li jagħmel Ġesu. Imma din l-istess sentenza turina aħna minn aħna. Aħna wkoll irċivejna l-Ispirtu Santu fil-jum tal-Magħmudija u reġa' ġeddet fuqna fil-jum tal-Griżma tal-Isqof li rċivejna dan hu li tkun nisrani. L-Ispirtu Santu qiegħed fuqija għaliex? Għax hu ikkonsagrani. Xi tfisser il-kelma konsagrat? Il-konsagrat ifisser magħżul, int ta' Alla. Alla għax iħobbok għażlek. Tefa' ħarstu fuqek. Alla għażel li jiltaqa' miegħek. Ħafna drabi aħna nirraġunaw il-kontra, anke dalgħodu stess. Naħseb jien jekk ikollna nistaqsu kull wieħed u waħda minnkom jekk jiġi xi ħadd barrani li ma jemminx jgħidlek x'għamil dalgħodu, mort smajt quddiesa. Imma fil-verità
mhux aħna morna smajna l-qudiesa, imma hu l-Ispirtu tal-mulej li laqqana u ħeġġiġna, imbuttana biex niltaqgħu ma' Alla. Għandbaħna l-Ispirtu nebbaħna li aħna l-mistednin tiegħu, li aħna l-maħbubejn u bħal żewġ maħbubejn ifittxu lil xulxejn. Il-jum il-ħadd ma nistax jien nibqa' narah bħala xi ħaġa għaxta bil-fors. Imma rrid narah bħala l-jum fejn iż-żewġ maħbubejn jiltaqgħu. Din hi li tfisser il-kelma konsagrati. Aħna il-maħbubin ta' Alla. Hija aħbar sabiħa għalikom jew le. Kemm drabi jinsawtu lil xulxin u naħsbu li Alla ħajjitbiet minna għax jien għandi dnubiet. Għax jien ilni ma nitqarben, għax jien ilni ma mmur il-knisja, għax jien taqbiżli. Kemm aħna żbaljati. Eżjes, aħna l-maħbubin ta' Alla. Ejjew nuruh l-imħabba tagħna. U allura jekk jien immur il-knisja ma mmurx il-knisja għax nibża li hu ħajjirrabja miegħi, imma mmur il-knisja biex jien nurih l-imħabba tiegħi, biex din ir-relazzjoni tikber fina. U l-aħħar punt jgħidilna biex inwassal il-bxara tajba l-fqajrin. Mela jiena u int niġi hawnhekk il-knisja nagħmel l-esperjenza ta' Alla f'ħajti biex jiena wkoll nagħmel l-opri ta' Alla. Biex jiena xi noħroġ minn dak il-bieb inkun bniedem li kapaċi bil-kliem tiegħi nerfa' lil min hu miġuħ, nagħmel kuraġġ il min qata' qalbu. Ikolli kelma li tagħmel il-ġejt il min forsi jgħaddej minn mument ta' dalma fil-ħajja tiegħu, inkun kapaċi jindawwal il-mixja tal-ieħor. Ejjew nitolbu din il-grazzja l-mulej li l-kelma tiegħu iddawwal il-ħajja tagħna biex aħna wkoll nkunu persuni li ndawlu il-ħajja ta' xulxejn. Biex ir-relazzjoni tagħna anke ta' bejnietna, anke fil-familji tagħna, anke fuq il-post tax-xogħol ma jkunux relazzjonijiet li jien nużak għax għandi bżonnok, jew sa fejn jaqbilli, jew qed nużak biex indaħħal il-flus. Imma r-relazzjoni tagħna tkun veru relazzjoni mibnija fuq ir-rispett uman. Imma rispett uman li jagħmel esperjenza tal-imħabba ta' Alla u għalhekk ikun rispett divin wieħed lill-ieħor. Hekk irridu nerfgħu l-umanità tagħna eżies, dan hu l-avvent. Jew nitolbuh il-mulej jerfa'na, imexxina, ħalli ngħixu dejjem aktar ma' xulxin kif ngħidu bejnietna ngħixu ta' nies. Ngħixu ta' nies. Mhux ta' fejn wieħed irid jaħkem fuq l-ieħor, imma l-mod ta' fejn wieħed jirrispetta, jgħin u jħobb lill-oħrajn. Fiduċjusi fl-imħabba tal-mulej ejja aħna wkoll inresqu it-talbiet tagħna u nistqarru mill-ġdejt il-fiduċja tagħna falla billi ngħidu jiena nemmen Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħala s-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx u f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh,
u fit-tielet jum qam minn bejn nuwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fihom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżies, fil-waqt li llum il-liturġija tistedinna nifirħu għax il-mulej ġej fostna biex jurina imħabtu, ejjew inresqulu it-talbit tagħna u ngħidulu Ġesu ferħ tagħna ismana, Ġesu ferħ tagħna ismana. Nitolbu għall-Knisja biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tkompli bil-ħidma tagħha twassal il-ferħ tal-Vanġelu lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Dawwa l-għajnejn il-mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu serjament imdawlin mill-kelma tiegħek għal paċi fid-dinja, partikolarment fl-Ukranja biex hekk il-popli jgħixu fis-sliem. Nitolbu. Għati lilna il-koll miġbura l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex bil-ħajja tagħna aħna wkoll nitalmu, infarġu, ngħinu u nfejqu lil xulxin. Nitolbu. F'dan iż-żmien tal-Avvent, fil-waqt li nitfgħu ħarsitna fuq il-Verġni Marija għall-liema tal-ħajja, nitolbuk biex tenna ħalli aħna bħala nisimgħu, nilqgħu u ngħixu il-kelma tiegħek fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb tagħna. Ilqa' talbna Mulej u għatina l-Ispirtu tiegħek sabiex inissel f'qalbna il-ferħ tas-salvazzjoni u tama ċerta fik int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Itolbuk Mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li inti waqqaft u b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-Mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġij tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom
l-om verġni stennitu bl-akbar ozza, Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u rjieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu qaddisin kollha aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda ngħidu. Sanctus, Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej. Niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewtijek mulej samatiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet
u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex tassew tiġi s-salvazzjoni tal-mulej fostna. Biex tassew tiġi dik il-ħbiberija, dik ir-relazzjoni, is-seħħ tagħna ma' Alla u r-relazzjoni vera ma' xulxejn. U għalhekk nitolbu u ngħidu: Missierna Jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, tulli tritik kif is-sema hekk fl-ard. Kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid jizdeħlisna middeni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħareġ lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu mulej il-ħniena tiegħek biex bdin l-għajnuna qaddisa li ħadna, ninħelsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu siedna. Namlilkom xi avviżi, u l-ħaġa għandna l-ġimgħa d-dieħla għandna żewġ dati importanti. Dawn huma nhar it-tlieta, 13 ta' Diċembru li jaħbad il-jum tal-konsagrazzjoni ta' din il-Knisja. Meta ġiet miftuħa għal qima ta' Alla u ġiet midluka biż-żejt biex jurina li dan huwa l-post fejn jammar il-mulej u jfakkarna li aħna midluka biż-żejt biex fina jiġi jammar. Għalhekk aħna niġu hawn biex nirċevuh u nieħduh magħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għalhekk inħeġġiġkom biex hekk tiġu għaċ-ċelebrazzjoni ta' nhar it-tlieta fis-6:30 fejn ċelebrazzjoni fejn aħna inġeddu mhux biss nirringrazzjaw lil Alla ta' tant grazzi ħarġu minn dan is-santwarju, imma wkoll aħna inġeddu l-impenn tagħna li nkunu santwarju għad-dejs ta' Alla. Imbagħad il-ħamis 15 ta' Diċembru tibda in-novena għażiża tal-miliet. Novena li trid takkumpanjana biex niċċelebraw il-miliet. Fil-qoddisa ta' filgħaxija kun hawn dejjem il-ħsieb tan-novena. Il-qoddisa tkun fis-6:30. Ħareġ ukoll il-kalendarju tas-sena l-ġdida tas-santwarju li huwa kollu ritratti anke bil-kulur li jfakkar it-tifkira tal-Papa Franġisku fostna kif ukoll b'sentenzi mid-diskors li huwa għamel hawnhekk biex hekk dan id-diskors kollna ċans nirriflettu fuqu u nippruvaw ngħixuh. Inħeġġu wkoll dawk kollha li huma f'saħħithom biex nhar it-tlieta imorru jagħtu id-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Kif qegħdin taraw ukoll is-siġra tal-miliet qiegħda tiżżejjen bil-mod il-mod bl-oġġetti tal-karità. Għalhekk inħeġġiġkom biex nieħdu dan l-impenn u npoġġu oġġetti tal-ikel ħalli nibdew diġà minn issa inqasmuhom lill-familji fil-bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.